l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-kabinet ta' Lorenz Gonzi bel-2009 u l-2013 ma implementax rakkomandazzjonijiet tal-qorti biex fost l-oħrajn tiddaħħal liċenzja tal-kuntratturi. Dawn ir-rakkomandazzjonijiet kienu nataw f'sentenza tal-qorti Maltija nnifisha wara li snin qabel iġġarfet binja f'San Pawl il-Baħar u b'riżultat ta' hekk tilfu ħajjithom żewġ persuni. Ikkonferma li l-istess kabinet ta' Lorenz Gonzi ma mexiex ma' dak li qartu l-qorti minkejja li tilfu ħajjithom żewġ persuni waslet minant il-kelliem Nazzjonalista Stenni Żammit dan waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista it-tlieta wara nofsinhar fejn quddiem mistoqsijiet minn dan l-istazzjon propju dwar dan. Żammit sostna li l-kabinet ta' Lorenz Gonzi kien biss beda jaħdem fuq dak li rakkomandatlu l-qorti. Jekk issegwi id-diskussjoni anka fil-Kumitat Parlamentari f'dak iż-żmien tara illi il-Gvern Nazzjonalista kien beda jaħdem fuq il-liċenzjar tal-kuntratturi. Madankollu hekk kif il-ġurnalist ta' dan l-istazzjon baqa' jippersisti għal xqatt mad-daħlu tal-rakkomandazzjonijiet fosthom tal-liċenzjar tal-kuntratturi, id-deputati nazzjonalisti ħallewna bla risposta u lebtu l-barra mill-Kamra tal-Konferenzi. Għaliex fl-2009 ma daħħaltuhom xi rakkomandazzjonijiet mela, rakkomandazzjonijiet mill-qorti onorevoli. Għaliex tużaw riga differenti? Fl-2009 kien hemm rakkomandazzjonijiet ma daħħaltuhomx intom? Għaliex problema twieġbu? Kieku għabli daħħaltuhom le ma ġibtunix. Kieku daħħaltuhom fl-2000 ma daħħaltuhomx fl-2009. Da minkejja li l-istess deputati nazzjonalisti qed jitolbu li tintrefa' responsabilità politika brabta ma' rapport tal-inkjesta Sofija, inkjesta li ma semmi l-ebda politiku tal-gvern u saħansitra tagħmel ċerti rakkomandazzjonijiet li diġà bdew jiġu implementati mill-Gvern Laburista fosthom hemm il-liċenzjar tal-kuntratturi li naqas milli jdaħħal Partit Nazzjonalista fil-Gvern.